Fuq il-festa, ċelebrazzjoni unika tal-festi Maltin li għadhom kemm ġew rikonoxxuti bħala parti mill-wirt kulturali Intanġibbli tal-umanità mill-UNESCO. Attività li se tkun qed issir fit-19 ta' Ottubru li ġej fi Pjazza Tritoni fil-Belt Valletta se tara ġurnata ta' ċelebrazzjonijiet mill-isbaħ bis-sem ta' mijiet ta' mużiċisti li se fl flimkien biex joħolqu l-akbar banda li qatra pajjiżna waqt li u l-aktar marċi popolari tal-Festa Maltija. Dak ukoll se jkun jitnieda marċi ġdid ta' rejxi Din iċelebrazzjoni tal-kultura tal-festi u d-dettalji relatati t-nidew mill ministru għal wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, u Bonnici, fit teatru Manuel. L-attività se tibda u fil-Kon Katedral ta' San Juan, u għat li se jkunemmu kol workshops interattivi għat-tfal u l-familji, inklu tradizzjonali tradizjonali dwar kif jisiru l liedna il-Festuni u l-Pavaljuni, fl ma' dimostrazzjoni speċjali ta' kif jisiru l ubbajt Laqet nitkelmu fuq il-festa maltija, ma jinqossu koll li kunem spettaklu uniku tal-lop tan-nar sinkronizzat madda tal-innu malti. Il-ministru enfasizza l-importanza tal-rikonoxximent tal-UNESCO u l-responsabilità li dan iġib miegħu għat li spiegaw koll il-pjani tal-gvern għall futur tal-festi tradizjonali, inkluz inizjattivi biex jikomplu jikbru inkluz fuq livell internazjonali. Kellimna dwar il-festa maltija, fejn anka diskussjoni biex naraw flimkien xiridu namlu aħjar biex inkomplu nsaxhu il-festi Maltin sabiex meta nħarsu lejn il-futur inħallu l-lulidna u l-tulidna legat b'saxħtu fej jitħol dan l, -l, l aspettant importanti ta' tradizzjonijiet Maltin. Wara li nataw id-dettalji dwar din il-festa kbira, il-konferenza komplit panel ta' diskussjoni immexxi mill-ġurnalist Reno Buġeja. Għonġi ġiet trattata l-evoluzzjoni tal-festi fil żminijiet moderni u kif jistawi jkomplu evolvu, waqt li lejali għall-eruq tagħhom. Is-suġġett il inkludew il-bilanċ bejn it-tradizzjoni il u l-innovazzjoni, l-importanza li tiġi preservata l-identità kulturali tal-festi u kif ir-rikonoxximent tal-UNESCO jipoġġi r-responsabilità fuq Malta biex tissalvagwardja dan l-aspett uniku tal-wirt tagħha.